Repubblika u Occupy Justice flimkien mal-Partit Nazzjonalista attendew flimkien għal protesta fit-toroq tal-Belt Valletta kontra r-riforma fl-ippjanar li ġiet imresqa mill-Gvern. Fost il-parteċipanti kien hemm ukoll diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista, inkluż il-kap tal-partit Elix Borg li jingħaqdu ma' Repubblika fost oħrajn waqt il-protesta. Irtirawhom issa! Mhux aċċettabbli! Fewdu bħalma konna fil-Medjoevu. Fil-protesta ngħaddew messaġġi kontra r-riforma tal-ippjanar li dwarha kien hemm konsultazzjoni pubblika miftuħa matul dan is-sajf. Semma b'mod dirett lil terz individwi fosthom lill iżviluppatur magħruf Joseph Portelli. Nies bħal Joseph Portelli. Biex ma ngħidx espressjoni oħra iżjed pastaża. Min? Mexa! Tafu, xirrit ngħid.